Siġra tal-miliet unika mamula bl-idejn intremet fal-ormi u hija l-prodotta sija twal ta' ħidma passjoni. Is-siġra li hija twila 15-il metru kienet il-ħolma tal-aħwa Eugenio Paolo Borċ. Eugenio spjega l-ħidma li saret fuq din is-siġra. Il-ħorma bdiet ninsanilu, għax dejjem tittoħlom l-affari, imma bdejna bil-mod, sejjem tirranka, imma mbagħad nagħmlu kuraġġ u naħlaqat liċċu. Naħa tiegħu, it-tekniku li ħadem fuq dan il-proġett Benny Brinkat spjega ma' One News dak li għamel din is-siġra speċjali. Magħmula minn 12,000 bozza li huma RGB. L-RGB hija tip ta' bozza li għandek tliet kuluri primari u tista' tagħmel kambjament tad-dawl minn programm li ħaddimha. Intant Paolo Borċ qal li minkejja l-ħidma twila li damet bosta xhur u rikjediet ħafna fondi dan il-proċess twil sarra f'dan il-mument sabiħ, hekk kif is-siġra ġiet ammirata minn bosta persuni. Issa gburina ġa Marta hija l-ewwel waħda li dieret ġifieri, gburi bħala qrima. Bejn il-festival miliet il-bieħ għamna kunċert sabiħ mal-banda Pinto. Hawnhekk u mal-kantanti u kien hawn barra nies ukoll ħadu pleċir ħafna.